il-Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi ippruvaw jagħtu problemi kbar b'soluzzjonijiet żgħar. Kienet din l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat għal budget tas-sena d-dieħla. Budget li ħarab mill-isfidi li qed jiffaċċjaw il-familji u l-ħaddiema li ma ndirizzax il-kontijiet tad-dawn u l-ilma, l-għoli tal-ħajja, il-qasam tas-saħħa u lin-negozji. Il-kap tal-Oppożizzjoni refera l-weda tal-Gvern li jnaqqas ir-rata tal-income tax fejn qal li suppost b'din il-miżura il-familji kienu jifrankaw 160 miljun euro. Issa bl-introduzzjoni tal-Parent Band numru ta' familji se jifrankaw biss 10 miljuni, ekwivalenti għal 3,43 euro fil-ġimgħa. Dwar iż-żieda fil-lif tal-maternità, Joseph Muscat qal li din il-U-turn min-naħa tal-Gvern mhijiex commitment finali għaliex għad trid tiġi diskussa fl-MCSD. Semma l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u kif ma' Standard & Poor's u mal-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern stqar li se jkun qed jolli dawn il-kontijiet matul is-sena d-dieħla filwaqt li f'Malta qed jagħti l-impressjoni li se jibqgħu l-istess. Lawrence Gonzi u Tonio Fenek għal darb'oħra wkoll bil-kemm tnifsu dwar il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Ma kellhomx il-kuraġġ ikunu onesti u jgħidu lil familji u negozji Maltin u Għawċin dak li qalu lil barranin dwar il-kontijiet tad-dawl, il-kontijiet tal-awsterità. Xi ħaġa li ma semmitx fil-budget għal Joseph Muscat hija taxxi żejda li se jfissru pis ta' 36 miljun euro. Punt ieħor li ħeba l-Gvern fil-budget 2012 huwa l-infiq fuq il-bini tal-Parlament il-ġdid. Tant li ħoloq fond apposta magħruf bħala l-Special Purpose Vehicle, l-SPV, bilan li l-flus li jintefqu jibqgħu ma jidrux fid-dejn tal-pajjiż. Joseph Muscat saħaq li Gvern Laburista jkun onest mal-poplu jimxi baqal permezz ta' pjan ambizzjuż li joħloq l-istabilità meħtieġa fil-pajjiż. L-Gvern ġdid immexxi minni jekk jingħata l-fiduċja mill-poplu. Inaqqas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma b'mod sostenibbli u realistiku. Mod li ngħinu lill-familji u nkabbru l-ekonomija biex bekk nindirizzaw bl-aħjar mod id-deficit u d-dejn. Dan it-traħħis realistiku u responsabbli li se nippreżentaw lill-poplu meta jasal il-waqt ikun l-aħjar mod kif inkabbru l-ekonomija u nġibu aktar xogħol u investiment lejn pajjiżna. F'dan il-budget il-Gvern qal li ma ffordjax li jnaqqas ir-rati tal-income tax. Dan minkejja li fl-2008 ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali, il-Gvern kienet jara din il-miżura bħala mezz ta' kif jista' jistimula l-ekonomija u li kienet setgħin lil pajjiż joħroġ mill-maltemp. Il-Gvern żamm l-istess tax bands u daħħal ben ġdida li jistgħu jibbenefikaw minnha biss ġenituri li għandhom tfal inqas minn 18-il sena. It-tnaqqis fl-income tax kienet wiegħda elettorali ta' Gvern Nazzjonalista lura fis-sena 2008. Dakinhar il-Gvern kien wieħed li l-ogħla faxxa se tinżel minn 35% għal 25%. Il-Gvern qal li għadu qed jiddiskuti biex fis-sena 2012 il-lif tal-maternità jiżdied b'ġimagħtejn biex fis-sena 2013 jerġa' jiżdied b'ġimagħtejn oħra. Il-Gvern qal li għal-ġimgħat li se jiżdiedu l-Gvern se jħallas birrata fissa ta' 160 euro fil-ġimgħa. Il-Ministru Tonio Fenek qal li sal-aħħar tas-sena se tkomplu taħdidiet mal-MCSD biex jara x'impatt se jkollha din il-miżura. L-ewwel reazzjoni tagħha l-budget il-General Workers Union qalet li l-poplu baqa' mobi b'ħafna mill-piżijiet li kien qed iġorr fosthom il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Is-Segretarju Ġenerali Tony Zarb qal li l-Union hija ddiżappuntata li ħafna mill-proposti li għamlet ma ġewx indirizzati. Il-Gvern ma kellux il-kuraġġ f'dan il-budget illi jiddeċiedi dwar il-maternity leave. Għal fatt illi qed jgħid li ħajtfaħħa quddiem l-MCSD. Meta l-Gvern stess jaf illi fl-MCSD m'hemmx qbil dwar dan bejn min iħaddem u l-unions. Meta l-Gvern jaf illi sar repressjoni fuq min iħaddem biex ma jagħmilx din il-miżura fil-budget. John Benġini mill-Forum Unions Maltin jgħid li l-budget kien bla sustanza u l-Gvern intilef miżuri li ma jindirizzawx il-bżonn biex tiġi stimulata l-ekonomija. Biċċar il-Gvern kien kawt ħafna u attent ħafna. Attent fis-sens li ma tantx irid jieħu ċertu deċiżjonijiet għatlura milli joħodhom. Kien budget biex ngħidu hekk bla sustanza speċjali fih.
Il-gvern jidher biċ-ċar illi iktar huwa interessat illi inqas id-deficit milli jistimula l-ekonomija. Minnaħa tiegħu William Portelli, President tal-Konfederazzjoni Maltija ta' Trade Unions, is-CMTU iddeskriva l-budget bħala mhux spettakolari iżda li l-imsieħba soċjali kienu avżati minn qabel dwar dan. Konna warnjati ma stennejt xejn ta' barra minn hawn, ovvjament issa nistennew ovvjament li as we go along natwaw dak li qed jiġu wed, speċjalment fejn dawk l-iskemi u l-miżuri li għandhom jittieħdu għal 2000. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Josef Vella saħa illi l-Gvern kien inċert dwar il-kwistjoni tal-maternity leave u deċiżjoni issa trid tittieħed fl-MCESD fejn huwa magħruf filli m'hemmx qbil. U fejn tidħol il-maternity leave konna qed nippretendu li llum tidħol fis-seħħ il-maternity leave u mhux kif qed naħsbu li issa qed ngħidu ħa nistudjaw jew xi ħaġa hekk. Id-Direttur Ġenerali tal-GRTU Vince Farrugia qal li d-dejn tal-pajjiż hija paga li ilha magħna. Kimmira biex inaqqas il-budget deficit pjaga li ssila magħna għal 17-il sena u llum aħna għandna l-instructions ċari mill-Unjoni Ewropea biex nfittxu nsibu tarf tagħha. U wkoll jimmira lejn it-tkattir ekonomiku, ħaġa li aħna għandna bżonna l-ewwel net jekk iridu l-budget deficit ratio jonqos. Imma wkoll għax għandna bżonnu biex isostni L-Aġenzija set organizza l-workshop inrawmu l-uliedna aħjar li huwa affukat fuq trobbija li jagħtu l-ġenituri li tfal tagħhom. Il-workshop se jindirizza b'mod partikolari l-problema tal-alkohol fost it-tfal għax il-Maltin huma fost l-aktar li jxorbu mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Studju li sar fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kien sab li 20% ta' tfal Maltin jxorbu alkohol 10 darbiet f'xahar, kważi d-doppju tal-medja Ewropea li hija 11%. Il-workshop li se torganizza s-set nhar il-ħamis 24 ta' Novembru se jservi tajnuna l-ġenituri li għadhom qed irabbu.